Jena jisimni Arnold Grek, ta' 86 sena, naħdem fil-naħal, ili naħdem fil-naħal minn 1949, xi ħaġa li parentela tiegħi fil-familja kien irabbi ġol il-lil, u dak iż-żmien kienu ħafna mill-Maltin irabbu ġol il-lil, mhux ħafna, xi 98% kienu ġol il-lil, xi ħaġa żgħira kienu ġol kaxxi. Mbagħad meta dħalt il-liċew għax da tani qulna biex nibda bih. Kien hemm il-headmaster u kont għamilt composition my hobby fuq in-naħal u ġej ikellimni fuq in-naħal. Wara xi żmien ġej u tani ktieb li għadni nużu sal-lum li ktieb żgħir The Art of Beekeeping. U minn hemm bat rotta li nibda nikkorrispondi ma' barra. Fil-1962 ħalt membru fil-British Beekeepers Association u minn hemmhekk mbagħad ma waqafx. Nista' ngħid li sal-lum għalija kienet droga. In-naħal studjajt ħafna fuqu, ħadt diversi scholarships, studji l-Iżrael, Franza, Spanja, speċjalment darbtejn, l-Ingilterra, 3 darbiet. U dejjem imxejt, dejjem ipprovajt nimxi. Jena l-lum il-ġurnata, minni ġurtirata x'għandi xi ħbieb illi jgħinuna, xtaqt illi nkun nista' ngħinhom aħjar, imma nħabba s-sitwazzjoni li qed ngħixu llum ma tantx huwa favur. Kont lucky ħafna illi nista' nikkorrispondi ma' beekeepers Amerikani u Ingliżi. Meta mort nistudja il-laboratorju Svizzeru li huwa l-iktar wieħed li huwa ssettjat fl-Ewropa, sibt illi min juża ċerti kimika fil-bejta tan-naħal ikun qiegħed jostakola l-istess naħal. Fl-istess ħin jista' jkun qed jagħmel ħażin għal affarijiet oħra wkoll. Ir-razza ta' Malta hija unika għax ilha hawn Malta. U dana sibnieh li llum il-ġurnata l-istudji li għamilt fuq in-naħla Maltija jiena bil-ftehim ma' nies iktar barra li ġew minn barra minn Malta, sibna illi n-naħla Maltija hija ġejja minn naħla Afrikana tan-Nord Afrika. L-isqallija Lapis mellifera sicula hija wkoll ġejja minn sqallija imma minn Nord Afrika, imma fl-istess ħin ma jixxibħux. U ma jixxibħux hemm ħafna affarijiet. Fosthom l-abdomen tan-naħla ta' Malta hija tinżel taper isa demp l-ajruplan. In-naħal ieħor huwa tont. Apis mellifera ligustica hija razza ta' naħal pur minn Bologna. Illum il-ġurnata dak ma baqa' pur. Għax meta mort xi snin ilu viċin nara l-fiera ta' Bologna, sibt li maċem dak in-naħal li jiena kont importajt minn hemm fin-1956. Qed ngħid hekk għaliex illum il-ġurnata l-importazzjoni tal-irġejja minn barra hija enormi. U din hija ħasra għaliex dak li għandna tajjeb huwa għad hemm minnu tajjeb, u peress li fit-tamir tal-irġejjen isir fl-ajru, aħna ma nistgħux ngħidu li dak sar mat-tali razza.
ngħid ukoll li r-razza Maltija li hija sewda kulħadd jgħid kemm hi ħarxa. Li għandi jien ir-razza pura mhijiex ħarxa. Taf għaliex? Għaliex nista' inżomma taħt għajnejja. Nista' nikkura. Issa, inti n-naħal, mhux billi għandek in-naħal qiegħed hemm u darba tmur tisirqu, toħodlu l-għasel, naħal mhux għalhekk qiegħed. Il-naħal trid tkun taf qisu għandek tarbija. Tarbija ma tkellmekx, imma turikx xi trid u naħlek qiegħda. U jien meta ikolli n-nies li jiġu biex jitgħallmu, nurihom għaliex nitkellem hekk. Għaliex jiena l-ewwel ma rrid nagħmel naqra x'hemm ġol bejta tiegħi. Alla jbierek tisma' fuq it-television Malta li kulħadd jifhem fil-Mart tan-naħal. Imma meta Malta kienet mimlija kemm bil-Varroa u kemm bl-American Foulbrood, ħadd ma kien kapaċi li jgħid hawn dik ħlief meta ġejt jien minn barra mill-istudji tiegħi. Barra minn hekk, irrid insemmi wkoll illi meta wieħed qed irabbi jew se jibda jrabbi, irid jara il-konsegwenzi kollha x'se jorqtu. Ma tistax trabbi għax inti għandek biċċa raba u trabbi ġo fiha għax tiegħek, għax in-naħal mhux se joqgħod ġo dik il-biċċa biss. Kien hemm ħafna każi fej xi ħadd beda jrabbi u kellu jieqaf inħabba l-istinazzjoni ta' rasu, għax meta inti b'dawk l-ingwanti li tilbies inti m'intix tidderieġi it-tilar meta jinżel postu, dik id-daqxej daqqa li jieħu isek tfajt qatra petrol ġo ħuġġieġa. In-naħal jitla sparat. U int qiegħed qudiemu u l-ewwel wieħed toħodhom int. Ma nħux gost meta xi ħadd jiġi jgħidli l-ġeba xewk ta' mela sinjal li ħdemt ħażin ngħidlu għax jiena ma naqlax u jien ma nużax ingwanti għax l-ingwanti jmexxu l-Mart. Jien narfu l-Mart minn għalmek fejn tallim xi tittara x'għandek tagħmel. Jiena il-Mart ikonna għax il-Mart dieħlin kwantitajiet ta' naħal minn barra tal-ġejjen. U dawk l-użanza tagħhom tista' tkun differenti minn ta' Malta. In-naħla ta' Malta Lapis mellifera rutneri li jien tajta isimha għax fl-istudju li għamilna waqafuqi x'isem sentuha. U jena dirli li għanna ntuwa il-dak il-xjentist Ġermanis illi għamil omru kollu jistudja fuq il-kwalità ta' naħla. Għajt miegħu fi Franz f'Tunis, meta għandna scholarship l-Università ta' Tunis, għajt miegħu hemmhekk tkellimna fuq an-naħla. Qedlu illi dak l-istudju li għamilna qedlu semmejtu għalih ħagost wedni li se jiġi Malta imma sallum ma ġiex u ma jiġix issa. In-naħla Maltija xi wħud jgħidu li taħdem iktar minn naħla ta' barra. Oħrajn jgħidu li ta' barra taħdem iktar. Jiena fl-istudji tiegħi it-tnej daħħalthom. Kemm in-naħla Maltija u kemm in-naħla Taljana. In-naħla Apis mellifera ligustica. Imma irrid ngħid illi daw il-ġixir ġejjen differenti skont fidej minn qegħdin. U fidej minn qegħdin l-ewwel ma jrid jara kemm għandhom żmien, minn fejn ġew infaqsa,
u timxi bliġi stretta fuqhom. Biss nista' ngħid jien illi in-naħal Taljan iġib pollen iktar minn naħla ta' Malta, imma meta jkollok reġina ta' Malta Lapis mellifera ligustica u tkun fl-aqwa tagħha bejn l-ewwel u t-tielet sena, pollen iġib fl-ammont iktar mit-Taljana. Fl-ammont ukoll l-għasel. Għaliex altru int bdejt tija l-għasel għaw s-sirib kmieni u l-ikel tagħhom. U l-altru l-ikel tagħhom qed ittijulhom meta mhux dieħel l-għasel. Dan qed ngħidu għaliex meta inti qed iġġib l-reġina illi dbejt bajt iktar minn normal minn dak li suppost mal-istaġun, issib illi dik ir-reġina fl-aqwa tal-istaġun se tgħajja tbejt il-bajt u tnaqqas mill-ewwel. Barra minn hekk, aħna għandna 8 staġuni Malta ta' għasel, imma ma tistax toħodhom kollha. Inti biex toħodhom kollha irid ikollok 5 sections differenti tas-sena. Is-sena tan-naħal tibda fl-ewwel ta' Settembru u tispiċċa fl-aħħar ta' Awwissu. Issa għandek l-ewwel ta' Settembru il-qudiem ikollok l-ewkaliptus dieħel. Biżżejjed għandna il-kunsilli kollha jagħmlu n-nar ħsara. Jiġik barrani ifittex il-fjurs li jitilgħu mat-triq u jsibhom li ġew xkanati minn biċċa raddina. Dawk għalina tul is-sena kollha huma ta' valur. U aħna ma nistgħux noqogħdu nistennew għax se tiftaħ dik is-siġra jew se tiftaħ l-oħra. Il-naħal jien qatt ma battu jġib l-għasel, imma tajtu biex ngħidlu neffaħ li dat l-għari kollha għax ġej l-istaġun u jagħmilhom li. Neffaħ jiġifieri inteffu li għaxema u jżida jagħmilha xhieda. Imma ma tistax imbagħad tgħidlhom mur ġibli tal-arenġ biss mill-fjuri tal-arenġ, ma tistax tgħidlu hekk. Imma jmur, waħdu jmur. Qatt ma kellimtu kemm se jġib għasel. Waħdu jmur, imma jien naf illi għandi reġina li qed issuqhom biex imorru jġibu. Issa, anke x-xewk, ħadd ma jieħu gost bih ix-xewk. Jiena wkoll ma naħux gost bih. Imma jien naqla ta' xewk. Taħu għaliex għax jiena ikolli nuża idejja barra inħabba li nkun qed naħdem hemm jew naħdem hemm. Allura bil-fors jekk ikun hemm marda, iċ-ċansu li jien naqbada meta jkolli l-ingwanti. Allura jiena ħajti iddeċidejt li ma nistax naħdem bl-ingwanti. Meta kont nistudja barra u ġejt biex niġi eżaminat, għalli fejnhom l-ingwanti. Għetlu jiena ma nużax ingwanti. Għalli ma jekk tiġi li tik xewka jew dana, għetlu ngħidlu grazzi. Għax nkun jeqtilta, għax meta naħla tik ix-xewka, titlef parti minn imsarina u se tmut. Issa, anke in-nies ħadd ma jitgħallem xorta, għax min jgħallem jew ikun ivvinta xi ħaġa hu, jew kellha ma jafx. Allura dak il-ħin jgħidlek xi trid tagħmel. Imma ikollok x'tagħmel, tittaqla x-xewka fi żmien 3 sekondi, għaliex peress li tilfet ix-xewka ġo il-ġilda tiegħek, tieqaf tippompja l-valjanu ġo fik. Imma malli tisħom bid-dem tiegħek, terġa' tibda tippompja u tikil il-full value tal-valjanu. Ħaġa oħra,
jindijat nejda għax jgħidu l-naħal ta' Malta aħrax. Jena fidejja kull min jiġi miegħi dejjem insaqsih hekk għandux xi dak li jekk jieħu xewka jitlalu ġismu. Fl-istess ħin nurih illi mhux kemm jgħidu n-nies huwa ikraħ, kemm għandu ġid in-naħal ta' Malta. Per eżempju, fi żmien li għaddejna l-Italja ribtana, Sqallija ribtana, kollha bin-naħal l-irġejjem ma jbidux għax il-ksieħ 16 degree il-temperatura jew naqra inqas u l-irġejjen jifqu tagħna tibqa' sejra. U jrid jinżel 5 degrees biex forsi tieqaf. Imma niddikjara illi jekk tkun reġina ġdida u kif twieled kif suppost, dik anke aktar inqas minn hekk lesta li taħdem. Naturalment, mhux kulħadd dana. Llum hawn ħafna tbabbis fuq l-irġejjen, kulħadd tifaqas l-irġejjen. Reġina, dana kollu ċajt, naħal bħal nies. Jekk inti faqqast reġina u ma tajtiex iż-żmien tagħha 6 ijiem biex tikber. U f'dak is-6 ijiem ma ħaddiċ ir-raġeli imma ħadet ikel kwalità oħra. Inti għandek reġina magħmula għal jumej. Mela dak se ssibu wara 6 xhur tibda tmajna di. Imma tiġix tgħidli illi di qed tittik il-full value ta' supposti qed tagħti. Għax issa jiena hawnhekk ma nistax niftaħ iktar għaliex ma nispiċċawx. Meta jkollok reġina ġdida, ġifieri qed inħares il-qudiem li minna se nieħu 4 snin, di reġina kapaċi tbit 9 miljun bajda. 2:1. Kapaċi tbit da 9 miljuni, kull ġiex nisa tbit raġel. Issa qed ngħid kull ġiex nisa tbit raġel għaliex in-nisa imweldin minn meta di iltaqat ma' raġel, imma ir-raġel m'għandix bżonn il-naħla ta' li titammar għalih. Allura l-isperma li tieħu qed tieħdu għal dawk is-6 miljuni naħal li se twellet. Għall-irġiel għandha 3 miljuni bajt imma m'hemmx għalfejn li jkunu fertilizzati. Issa, meta ir-reġina qed tbit u aħna ntuhom dik il-folja tax-xema. Hekkix għal-nisa biss, hekkix għall-irġiel, u jekk hu se jagħmel l-irġiel jista' jagħmel hu stess. Fl-ewwel sena, normalment, ma ssibx ħafna irġiel. U ħafna qed nitkellem li ssib forsi 50. Issa dawk il-50 ma xejn il-50 jistgħu jkunu li il-kwadrant li għandek tax-xhieda mhux qiegħed stampat tajjeb. Allura jirranġaħ u jagħmlu tal-irġiel dejjem. Issa, meta intu għaddej bihom, għaddej żmien, reading the hive, issib li di fit-tieni sena tagħmel ftit irġiel. Fit-tielet sena iżżidhom l-irġiel u fir-raba' sena tagħmel ħafna. Issa dawn huma fatti li qed tixjieħ. Allura hemm bżonn li tinbidel. Jew jibdilha n-naħal stess, jew tibdilha int. Jekk inti kapaċi li kull sena tibdel ir-reġina, inti għandek il-full value ta' dik ir-reġina.
Barra minn hekk, din reġina li għandha l-ewwel sena qed tittik iktar xogħol mit-tieni u t-tielet sena. Mhux dejjem ikun il-lok. Għaliex jista' jagħti il-każ illi waqt li inti qed timmaneġġja ġol bejta, tista' intu tilab bit-tilar u hi tkun jew fuq it-tilar ta' ma' ġenbu u tolqotha, di timmanka. X'jiġri? In-naħal ġew orfni, mietet ommhom, jipproduċu minn dak id-duqqajs, ġifieri l-larva jew il-bajt li hemm, jipproduċu reġina. 6 ijiem larva u qabilhom 3 ijiem bajda, warahom jisiġilla u toħroġ ir-reġina farfiet. F'dawk is-6 ijiem jekk jien mixtieħu il-full value tas-6 ijiem li tkun royal jelly, inti għandek ċerti touches tan-naħla li huma differenti n-naħla u r-reġina. Reġina ma titwilidx issir u ssir inħabba l-ikel li qed jitimgħu il-dak il-larva li se tkun reġina. Ma tistax tosserva li jagħmlu fejn se jagħmlu congregation. Issa li osservajt jien l-ajta tar-reġina qabel toħroġ titgħammar, tibda tagħti għajta rqiqa fit-tul u inti tista' tinduna wkoll milli f'daqqa waħda ġol mixbħa ġew ħafna rġiel ħerġin mill-kaxxi kollha u b'daqqa waħda ma tarahomx. Jitilqu warajha, wara r-reġina. Normalment, it-titjir tar-reġina biex titgħammar tagħmel titlaq ngħidu aħna bejn il-11 u s-sija ta' wara l-ikel u dit tagħmel 10 darbiet, 10 ijiem, kull darba tmur tintaqma' raġel differenti għax liħor tkun qatltu. Qed tifhem? Ir-reġina tagħżel ir-raġeli mhux int u inħabba dal-ħafna importazzjoni tal-ġejjem minn barra qegħdin nitilfu il-linja naturali tan-naħla Maltija. Għax daw itiru fl-ajru. L-ewwel net dana ir-reġina u jiena qed nagħmel enfasi li r-reġina tagħżel ir-raġel għax hi qed tittir. Issa meta toħroġ, meta tara dik il-konfużjoni, int tgħid jew ħireġ ferħ se jofroħ swarming, jew nkella ħerġin l-irġiegħin jitgħamlu. Hemmhekk dak iż-żewġ id-darbtejn li tista' tara darba jew darba il-konfużjoni tan-naħal tidlem law kullimkien. In-naħla Maltija dejjem qalet ċeba minn dawk li jimpurtaw. Issa, in-naħla Maltija għandek il-xismu, il-post u l-elementi favur tiegħek. U n-naħla li ġib importata, meta di fawissu tieqaf mill-bajt inħabba siġġ, fawissu il-Kanada. All right? Għara xiġralhom il-Kanada. Kienu ddeċidew daw fawissu jippakjaw il-kaxxi tan-naħal ġol brown paper bit-tiben bejniethom u jdaħluhom fis-selar. Għax qabel April jew Mejju ma jerġgħux joħorġuhom, kienu ddeċidew li ma jeħdux dal-ħasil kollu. Joqtluhom u jixtru package beans mill-Amerika. F'sentej intlew bil-Mart. Għax l-importazzjonijiet dak li ġib.
qed niftehmu. Jiena importajt il-pollen minn ximkien, għax jien ikolli bżonn ħafna pollen għan-naħal, importajt il-pollen minn ximkien u ħarġet li marda. Ktibtilhom, qedtilhom, aċċettaw, batuli ieħor, pollen ieħor, u batuli ċ-ċertifikat li tlabt. Anke meta kont jien inkarigat mill-importazzjoni tal-għasel, tal-ikel, kont daħħalt illi minna tiġibu irrid iġib ċertifikat li dal-pollen ġie minn naħal, minn sors naħal, fejn ma kienx hemm it-talimart. U qabel iġibuli jien ma kontx ngħaddih. Il-mart jiġi bitraskuraġni. Ġajet li jena ma nużax ingwanti għax huma l-iktar oġġetti li jistgħu. Għandek il-hive tool, di biċċa għodda stainless steel li inti jkollok fl-ixkun żgħir bl-ispirtu u jekk inti mur taħdem għal xi ħadd. Anke minn kaxxa l-oħra jien nużah l-ispirtu. Aħseb wara minn epjari għal-oħra. U dana mux bħalma jaħsbu ta' u jiffanfraw illi jafu l-mart. Għalla ħares, jena rajt mart jien ta' naħal, bil-naħal mejjet fuq l-adba kif toħroġ mill-kaxxa u l-kaxxa mejta bla mux kaxxa, ir-ringilla kollha mejta. Mbagħad sida jiftaħar illi għandu il-kaxxa hemmhekk. Allura inti tittoqgħod attent għal ħafna minn dal-misħebs, ħansejħilhom misħebs. Jiena għamilt naqra xogħol fuq kemm ilu għaw dat-Taljan. Għawdex. U ssib illi għawdex in-naħla Maltija imbidlet 65% tagħha ma naħal ta' dat-Taljan. Issa, jekk kien immur għawdex u ma nsibx in-naħla Maltija biżżejjed hija għalija. In-naħla ġol-bejta taħdem iġġib species ta' fjura waħda biss ħajjeta. Ma tistax iġġib daqqa larinġ, daqqa tuffieħ, daqqa berquq. Alright? Għaliex in-natura ma taċċettax cross-pollination. In-naħal Malti għandu id-dritta tiegħu. Imma l-barrani ma jafx biha dik. Allura, jekk il-barrani kien illi jibda jaħdem minn April l-hemm, hekk se jerġa' jaħdem Malta. Mela allura qed noqsu. Għaliex? Għax imbagħad iktar ma jgħaddi żmien inqas ssib fjuri. Wieħed irid jinnota daw il-punti kollha. Għaliex jekk aħna nħarsu lej il-problemi kollha f'daqqa, in-naħla Maltija qed tiffaċċja inkwiet kbir fil-futur. Jekk l-ewwel waħda ma jkunx hemm introduzzjonijiet kif suppost li jiġi miżmum in-naħal. U t-tieni jiena ngħid li hemm bżonn li nagħmlu bann minn daw l-affarijiet li qed jiġu minn barra. Jiġifieri daw l-irġejjen kollha li qed jiġu minn barra. Anything li jmiss man-naħal ma jistax jiġi minn barra. Issa, għax anke jekk iġib vażett għasel, l-għasel iġor il-mart tan-naħal. Issa inti taħslu kemm taħslu, possibbli fil-kamin qed taħslu tant sew li neħħejtlu kollox. Jafu l-awtoritajiet xi tfisser American Foulbrood, il-pesta tan-naħal, li trid taħraq kollox l-ewwel toqtol in-naħal
ta' dik il-kaxxa. Taħraq il-kaxxa b'kollox, mhux tieħdu las l-ewwel, kollox, u l-ħwejjeġ ta' fuq hekk. Kollha daw irridu jinħarqu. Min qed jagħmel tajjeb għalihom daw? Dak li qed iġib l-għasel u jbijaw?